Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar aġġorna mingħajr deċiżjoni wara li ltaqa' dwar revoka ta' 10 permessi għall-estensjoni tal-fish farms. L-operaturi nataw sa 22 ta' Settembru biex jiddiskutu d-diffikultajiet u jippreżentaw pjan ta' azzjoni dwar il-lokazzjoni tal-gaġeġ u l-ksur tar-regolamenti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien pront jirreaġixxi fuq Twitter fejn esprima d-diżappunt tiegħu għal fatt li l-awtorità ma ħaditx deċiżjoni pronta dwar il-fish farms. Qal li l-industrija kellha snin biex tkun konforma mal-liġi. Min-naħa l-oħra l-kap tal-oppożizzjoni der sodisfatt u qal fair enough u żied jgħid li issa huwa fidejn l-industrija filwaqt li qal li l-ħaddiema fis-settur ħadu nifs. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara li l-operaturi qalu li d-deċiżjoni biex ikunu revokati permessi għall-estensjonijiet kienu se jħallu impatt negattiv ferm fuq is-settur li huwa ta' kontribut qawwi għall-ekonomija lokali. Argumentaw li tneħħija ta' dawn il-permessi tiswa lill-industrija mal-150 miljun euro. Il-laqa segwita avviż ta' nfurzar ta' emerġenza fil-konfront ta' 4 operaturi tal-fish farms li mhux qed jimxu skont il-liġi. Il-professuri Ian Refalo u l-avukat John Refalo, rappreżentanti tal-operaturi, spjegaw li dawn lesti jirrilokaw il-gaġeġ bi pjan fuq perjodu raġonevoli. Spjegaw ukoll li diskussjonijiet biex jiġu identifikati siti illegali diġà bdew biex ir-rilokazzjoni issir qabel l-istaġun li ġej, jiġifieri f'Ġunju. Wedu li l-operaturi se jkunu qed jaġlu l-proċess kemm jista' jkun biex il-gaġeġ jitpoġġew mal-ewwel fis-sit il-ġdid skont kif mitlub mill-liġi. Il-Chairman tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar Vince Cassar qal li qatt ma staqsa lill-operaturi biex iwaqqfu l-operat tagħhom għal kollox u wissa li l-kwistjoni tar-revokar tal-permessi tibqa' tot jekk hemm il-darba ma jintlaħaqx ftehim.